Tul l-aħħar xhur 200 tifel u tifla mill-Gżira Awċija attendew żewġ programmi ekstrakurrikulari li għenhom jiksbu abiltajiet differenti ikunu mħarġa aktar u inklusivi. Il-programm Talenti Plus daħal għat-tieni sena tiegħu u matul il-kors it-tfal tellaw produzzjoni artistika fejn għaddew messaġġ qawwi favur l-inklużjoni. 4Kids kienu kol programm ta' taħriġ tfal fl-iskejjel primarji maħsub għal tfal bej 5 u 10 snin u li kompla mal-kurrikulu ta' matul is-sena f'suġġetti bħal Malti, l-Ingliż, il-Matematika u l-istudji soċjali permezz tal-użu tal-computers. Dan il-kors sar mit-TCTC u kien miftuħ għal tfal b'diżabilità wkoll fejn ingħata servizz ta' appoġġ u assistenza skont il-ħtiġijiet ta' tfal. Jien illum fil-computer kors tal-lint li titgħallem ħafna fuq il-computer u tagħmel ħafna affarijiet differenti fuq il-computer. Monika Mifsud, dan it-tifel, spjegat kif dan it-taħriġ għen lit-tifel tagħha. Naraħ li importanti li kien hawn courses bħal dawn, speċjalment fis-sajf billi jkollhom ħafna iktar free time u nara ħafna kambjament fit-tifel, tgħallem ħafna u spiċċa jgħallem anka lili. Il-Segretarju Parlamentari għal persuni b'diżabilità Justin Caruana qalet li wliedna jridu jikbru fi spiritu li jaċċettaw id-diversità. Għalhekk huwa pass mill-iktar pożittiv li tfal bħiliet differenti jitgħallmu u jaħdmu flimkien. It-tfal tagħna jitgħallmu japprezzaw it-talenti ta' kull tifel u ta' kull tifla u kollha ħadnu l-prinċipji ta' l-inklużjoni biex japprezzaw u jirrispettaw lil kull persuna. Il-Segretarju Parlamentari Justin Caruana raddet ħajr lill għalliema u l-organizzaturi kollha għall-impenn tagħhom tul is-sajf.